Il-ħolma tiegħi għall-isport hija favur soċjetà ħielsa mill-korruzzjoni fl-isport, favur soċjetà li ma tibqax tiġi l-ewwel fl-obeżità u favur soċjetà li żżid is-suċċessi fil-qasam sportiv. Dan kien kliem il-kelliem mal-oppożizzjoni dwar l-isport Għarfien fid-diskors tiegħu waqt il-forum li sar fil-ftuħ ta' National Sport Forum bit-tema għal din is-sena tkun Dynamics Towards Success. U saħaq li hemm bżonn li pajjiżna jaħdem iktar fuq il-kapaċitajiet sportivi. Fakkar li d-daqs ta' pajjiżna m'għandux iżommna milli nimxu l-qudiem fis-settur tal-isport, iżda għandu jtina iktar determinazzjoni. Llum ġejta biex nagħti l-kontribut u l-veduta tal-oppożizzjoni dwar il-qasam sportiv. Tkellim dwar il-bżonn illi jkun hemm iktar għajnuna lill-laqdiet sportivi u jkun hemm żieda għaliex dawn l-aħħar tliet budgets iż-żieda ma kien hemm effettivament l-ebda żieda. Tkellim dwar l-importanza li tinżamm il-weda ta' trakka tal-karozzi u muturi għaliex propju din hija importanti għal min huwa sewwieq u anke kif qed tipproponi l-Assoċjazzjoni tal-Muturi tajn biex jonqsu l-inċidenti ta' traffiku għaliex toffri post fejn wieħed jista' jagħmel it-taħriġ tiegħu. Tkellimt ukoll dwar il-problema tal-obeżità li għandna f'pajjiżna u jeħtieġ bidla fil-kultura biex din tiġi indirizzata u anke dwar il-liġi tal-korruzzjoni fl-isport illi aħna tajna s-sem tagħna biex din tiġi adottata b'mod unanimu fil-Parlament u li għandha tħalli l-frott tagħha biex ikollna sport nadif u nkunu qegħdin nipproteġu wkoll il-ġenerazzjonijiet futuri. Rigward il-kwistjoni tat-trakka, Għarfien qal li din hija weda elettorali li għandha tiġi implementata. Dan biex toffri opportunità l-atleti Maltin f'pajjiżna biex bekk ma jkollhomx għalfejn imorru f'pajjiżi barra minn Malta biex jipprattikaw id-delizzju tagħhom. U żied jgħid li t-trakka kapaċi tnaqqas l-ammont ta' inċidenti tat-traffiku hekk kif tista' tintuża biex is-sewwieqa jitħarġu. U appella biex pajjiżna jżid l-għarfien dwar l-importanza tal-isport biex Malta ma tibqax f'pożizzjoni ħażina fejn tidħol l-obeżità. Għarfien irrikonoxxa l-fatt li hemm maturità politika bejn iż-żewġ partiti politiċi biex jiġġieldu l-ġlieda kontra l-korruzzjoni fl-isport. Appella wkoll biex tiżdied l-għajnuna finanzjarja mogħtija għal dan is-settur.